Ma għalix ta' basal da. Basla, da' sekni femjen. Basla. Nisen, għadna n-qom dal-għodu. Ejja, ma. Għet jittappanni n-naċjali dal-għodu. Mela li t-neħel maskla. No, banana li Il-banana timxi dejjem. il-banana. Min dejjem. Ejja, ħabbet full tal-iskola u hekk. Il-banana mela. Banana. Inselmulkom għall-ewwel episodju tas-sena 2021. Sabbit fl-axħar l-2020. Ujja, ma tistax tuqgħod tirraġuna hekk ta'. Għax ngħiduha kif inhi. La intom qed taraw dal-feature. U laħnet namluħ, għal-menu nistaw najdu illi għadnaw. Laħnet namluħ ma nafx kemm ħaġa tajba, Ujja, sanne, tirraġuna xek, Insomma, intom laxqina u għal-kollox taħsbu, Għaxin, jena mill-ħamrun ta' U jek hemm baqalek issa. Ejja, kalla li tissana ma tkunx imna l-ħabħa sana dit. Bil-mut nes u kollej ħalaxa, imma li xettajt li naħsbu għal-kollox. U għaxankom raħal sabiħ, festa sabiħa, nar. Festi. Eżatt. Uħsibtu koll li twaħlu triq l-ewwel ta' jannar, l-ewwel tas-sena. Zom. Insejt l-1626, dik m'għandix daqshekk x'taqsam ma' triq. Ele? Imma għandha x'taqsam mal-Knisja. Rajtna kif ġejna, issa naddu għas-serjetà, sinjuri. Ħalaxa dejjem kellu devozzjoni kbira għal Marija Assunta. U kien hemm fl-1511 li ddeċida li jibni l-ewwel knisja hawnhekk fil-fatta da sew, Tista' taraw kemm Xet, mux di. Le. Fl-1626 għalek li semta dak-kitriq l-ewwel ta' jannar 1626. Jien ta' kif ma jaqblux id-dati. Emmek il-parroċċa ħalaxa ġid dikjerata bħala parroċċalija. Issa, mbagħad bdiet il-bini ta' knisja ġdida. Għada sew, Mux di. Kien fl-1655 li tlesset dik il-knisja. Issa, din il-knisja bdiet tinbena 80 sena wara. Tifhem? U tlestiet fl-1784. Xorta da sew. Xorta da sew, dik il-kbera, xorta da sew. Imma sax nagħmlu. Flok nitkellmu il-Knisja ħadda gost li żurna ftit li żurna. X'in il-knisja mela n-nies? Diki u naraw daqsxejn in-nies x'qed jistennew minn din is-sena. X'qed tistenna mis-sena ġdida? Nilfiqu minn dik il-Covid ħarġ jisiru l-festi. Eżatt, ma minn iż-żomma. Ma San Giuseppe. Kombinazzjoni ħomru fa' San Giuseppe. Hija ta' dik ħomru dejja għara Tajjeb, proset. Is-sena l-ġdida, x'tixtieq minna? Tixtieq ħaġa minna? Le, ma nixtieq xejn ta'. Xejn. Ma noħroq jiena minn hawn għad-dar issa. U għandek xi riżoluzzjoni tixtieq li jekk tibdel xi ħaġa? Xi tibdel, issa xieħa jiena. Allura bda sekk, tintremix, sinjura ta' Ġejja s-sena ġdida. Jalla. X'qed tistenna mis-sena ġdida? Stennew sa naħjar minn li għanna. Immek x'tixtieq? Li dan imur dan il-virus, ħanibdew nerġew il-ħajja ta' qabel. U li kunaw imħabba u mhux mibeda dik laqwa kollox bis-saħħa. Ekku, u vera klim sabiħ, proset, awguri. Tantiħu li. Jalla niltaqgħu sena deħda li ħakku ħadd sar iħobbni. Mela. x'qed tistenna mis-sena l-ġdida? Barra l-banana. Saħħa. Dik laqwa. Saħħa. Efrem nis nistenna, ħana li nistenna. Etna li ħafna kommendi, media li għamlaw, ġifiri, qabbel ma nġedikaw xaħġa. L-ewel li naraw, namlu ekstrej ta' li fina nfusna l-ewel, jina kien ħoss. Laqas nafta minni. Menti ma tixtieqx ħaġa tajba hekk għalik. Flus. Il-raġel jixtieq il-flus. Flus, ja. Isma, x'tixtieq mis-sena ġdida? Li konna sena aħjar minn dinu. Ħalli titlaq dil-pandemija u. U inti bħala mara għandek xi riżoluzzjoni? Jew ma temminx bihom. Li kolli saqja ma jġawnix. Jalla. Mis-sena d-dieħla nistenna li dal-virus Jisparixxi. nirkupraw.
U nixtieq ħafna ġid fil-proxmu, naħħu lejra ta' bejnietna u l-mibeda u nitkatru fl-imħabba. Tajjeb, kemm intom ħelwi, immi ħalaxa. Hemm not jiena. Mela, rajt, tajjeb, ikonna bżonn xi ħaġa niġu. Tixtieq ħaġa isbaħ mis-sena ġdida? مش ديك هي على السو Għalissa. عشان بتم القدسين كلها سنتم سنجاب القدسين كله Għandek xi riżoluzzjoni għas sena ġdida? مش دورة السنة L-ewwel thank you ġbin. Grazzi, thank you. U fuq il-lazy corner fejn jintafaw l-anzjani ta' ħalaxa minn għand id-Danusan. U minant Infrastructure Malta. Is-sena tajba. Ekku, jalla jkollkom dak kollu li tixtieq għalkom. Dak flus. Insomma, tajjeb, flus tajjeb u kollu.